aħna ħloqna 20,000 post ta' xogħol ġdid. Il-Partit Laburista mhux ma jemminix tinkwetaħ. U l-istatistika hemmhekk u hemm spjegazzjoni ta' ġara ma ġarax, jiġifieri na. Spjegali, spjegali. Ħan nispjegalek, mela aħna din nsostnu illi fl-aħħar ħames snin inħolqu 20,000 post ta' xogħol ġdid. Minn fejn toħroġ din? Ja, sempliċi ħafna. Fiċċu l-istatistika u taraw. L-NSO, jien għandi hawnhekk, l-istatistika tal-Uffiċċju tal-Istatistika f'Malta. Fit 2007 f'Malta kien hawn 156,000 ruħ jaħdmu. Fit 2012 għandi hawnhekk qed nikkwota hawnhekk. Fit 2012 kien hawn 174,126 persuna jaħdmu. Mela, minn 156 sa 174, qed nitkellmu fuq 17,000 ruħ żdiedu. Jiġifieri bej illum paragunat ma' ħames snin ilu hawn 17,000 ruħ iktar jaħdmu milli kien hawn ħames snin ilu. Jiena timmanti mhux 20,000 qatt nispjega, aħna din ngħidu ħloqna 20,000 post ta' xogħol ġdid. U konsegwenza ta' hekk żdiedu n-numru ta' nies jaħdmu bi 17,000. Għax naturalment, aħna ma aħniex qed ngħixu f'ġenna, inti kollok postijiet ta' xogħol jintilfu, postijiet ta' xogħol ma jfawx jsistu. Semmilek eżempju illi seħħ f'dawn il-ħames snin. It-tarzna kienet timpjega, ma nafx 2,500 ruħ, il-wet timpjega ħafna inqas. Mela dak il-postijiet ta' xogħol naqsu. Mela aħna żidna ħloqna 20,000 ruħ. U żdidna bi 17,000. Però di l-Partit Laburista ma jistax jifhimha. U hemm spjegazzjoni, ġifieri kieku mhux hekk, kieku għandna qatt splodut. Kieku għandna qatt iktar mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Però aħna għall-grazzja t'Alla, għax ħloqna 20,000 post ta' xogħol ġdid, aħna qegħdin il-ħames l-inqas hemm 27 pajjiż. U aħna il-ħames l-inqas pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għandna qatt. U kieku maħloqniex ix-xogħol, għandna l-qatt. Ħarġu se jiġri madwarna fejn mhumiex qed jikkrew postijiet ta' xogħol ġodda u tinduna illi hemmhekk għandhom problema ta' qatt. 25% taż-żgħażagħ ma jaħdmux, 50% taż-żgħażagħ ma jaħdmux. Qatt ta' 15%. Ħan nitkellmu fuq il-klejm ta' kompetenza. Jiġifieri, meta nitkellmu fuq 20,000, l-istatistika turik illi aħna żdidna bi 17,000 tal-post ġdid. Ħloqna 20,000. Hemm postijiet li ntilfu u net huwa 17,000. 156,930. 174,126. Differenza ta' 17,000. Ma konċ bestiegħek. Noqgħod nitkellem fuq in-numru.